Hemm bżonn li nħarsu dawk l-aktar vulnerabbli u dan għandu jiġi mħares fil-white paper tal-Gvern dwar ir-riforma fuq is-suq tal-kera. Dan kien il-kliem ta' Joseph Buġeja, Segretarju Ġenerali tal-General Workers Union, fejn ħabbar numru ta' proposti blan li l-Gvern jinkludihom fil-white paper. Il-General Workers Union qed tipproponi li tinħoloq l-awtorità tal-kiri li tieħu rwol ta' regolatur, awtorità li għandha jkollha wkoll bord tal-kera bil-kapaċità ta' tribunal. Fl-istess waqt, il-General Workers Union qalet li tibqa' tal-fema li l-Gvern xorta waħda għandu jibqa' jassumi responsabilità ewlenija li jipprovdi l-akkomodazzjoni soċjali għal dawk li ma jfajlħux jikru mill-privat. Fl-istess waqt hija sostniet li hemm bżonn ta' aktar inċentivi biex in-nies isiru s-sidien ta' djar tagħhom dan b'miżuri ġodda li jgħinu biex dan isir. Għandha tinħoloq awtorità tal-kiri fejn di tagħmel regolamentazzjoni sija, ċertifikazzjoni, il-kirjiet, id-depożiti li tagħti inti qabel, il-kuntratti jiġi ddepożitati, id-disputi li jkun hemm bejn is-sit u bejn l-inkwilin. Din qataw u nġibu riżoluzzjoni ta' dawn l-affarijiet u jinqata' l-abbuż ukoll li suq ħieles mingħajr ebda regolamentazzjoni fejn inti għandek is-supply mhix daqsa kbira bħalissa u domanda kbira l-proprjetà qed tittella l-prezz tal-kirjiet fejn ma jistgħux ikunu kontrollabbli jew affordabbli għal min m'għandux paga daqstant għolja. U qal li l-funzjoni ta' tribunal għandu jkun kompost minn persuni ta' esperjenza fil-qasam. Fl-istess waqt, huwa qal li għandu jkun hemm regolamenti fuq ix-xogħol li għandu jsir fil-proprjetà jekk hux mill-inkwilin jew mis-sit. Fl-istess waqt, il-General Workers Union qed tipproponi li l-kerijiet li jiġu kkunsidrati fit-tul għandhom ikunu ta' mhux anqas minn 4 snin. L-istess union trid li jkun hemm differenza bejn il-proprjetà li tinkera l-ftit u dik li qed tinkera bħala proprjetà residenzjali għal numru ta' snin. Il-General Workers Union qalu li l-awtorità għandha jkollha wkoll funzjoni li jkollha reġistru dwar l-imġiba kemm tas-sidien kif ukoll tal-inkwilin dan biex ikollha l-informazzjoni meħtieġa għal ħtiġijiet tal-futur. Intant, il-General Workers Union qalet li huwa obbligu tal-Gvern li jiggarantixxi l-akkomodazzjoni soċjali u li jkun hemm biżżejjed għal kulħadd u li ħares li l-ebda membru tas-soċjetà ma jispiċċa vittma tal-ispekulaturi li ħarsu biss lejn it-tħaxxim ta' bwietom u mhux li jipprovdu is-servizz.